إلها تتطيب اللوم 8 أكتوبرو يوم التالي من سراني نلقاكم على دين القديسة من الكابلة المدنة من ريزا من الكوريا تلاتشيس أوف للوم تنسب مفتوها البوبليكو يمشي القديسة لسقف وزلياريو جوزيف غاليا غورمي. Isem tal-Missir u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-paċi ma'kom. U miegħek ukoll. Qegħdin hawnhekk fil-Kurja tal-Arċisqof. Fl-imkien miegħi llum qed jikkonċelebra l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona nirringrazzjah tal-preżenza tiegħu hawnhekk u li tant ta' servizz dan il-post. Għaw Monsignor Anton Portelli, direttur tad-Dar tal-Kleru, kif ukoll numru ta' saċerdoti mid-Dar tal-Kleru. Qegħdin illum niċċelebraw din il-qudiesa minn hawnhekk proprju għaliex illum il-Kurja tal-Arċisqof hija miftuħa l-pubbliku. Nirringrazzja diversi nies li hawn hawnhekk preżenti għal din il-qudiesa wkoll u lilkom ilkoll qed issegwuna mill-djar tagħkom permezz tat-televiżjoni jew medja soċjali. Nitolbu l-mulej l-lum biex din il-qudiesa tkun għalina dejjem għajn ta' għajnuna ta' mħabba li tiġina minn Alla li dejjem irid il-ġid tagħna u dejjem irid jagħtina l-aħjar. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħnejna. Kristu ħnejna. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħnejna. Mulej ħnejna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna drobitna u jwassanna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla tasmawiet u paċi fl-għat l-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuġieħ, irrodu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulli Alla, Sultan tas-sema, Alla mis-sir li tista' kollox. Mulli Iben waħdini Ġesu Kristu, mulli Alla ħaruf t'Alla bin il-missier. Inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqad tal-ktana. Intlijed fuq il-lemin tal-missir ħenna lina. Għaliex inti wahdek qaddis, inti wahdek mulej, inti wahdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispirtu Santu, fil-glorja tal-missir Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem tista' kollox inti tfawwar tjubitek fuq dawk li jitolbuk u tagħtihom aktar milli jistħoq ilhom. Aktar mill-juma stess jistgħu jixtiequ. Xerret fuq in-naħnina tiegħek billi taħfrinna kull ma jbeżżana fil-koxjenza tagħna u tagħtina dak li m'għandniex ħila nitolbuk. B'ibni Ġesu Kristu Sidna li għalla u miegħek jgħix u jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mil-ktieb tal-profeta Eżajja. Ħanan għanja lill-maħbub tiegħi, l-għanja ta' mħabtu għall-għalqa ta' dwieli tiegħu. Il-maħbub tiegħi kellu għalqa ta' dwieli fuq għolja miela, għażaqa u naddafa miż-żrar, u ħawel fija dwieli mill-aħjar, benna torni f'nofsa u koll ħaffer ma' sar fija. Stennija ta' mill-għeneb tajjeb, iżda kull ma' għamlet kien għeneb qares. U issa, intom li tagħmlu f'Ġerusalemm, irġiel ta' Ġuda, għamlu intom ħaq bejni u bejn l-għalqa ta' dwieli tiegħi. X'kien fadal nagħmel għall-għalqa tiegħi u m'għamiltux? Stennejta tagħmel għeneb tajjeb u kull ma' għamlet kien għeneb qares. U issa ħa norikom x'sejjin nagħmel jien lill-għalqa tiegħi ta' dwieli. Inneħħilha lill-quħ ta' madwara u jħarbtuha. Iġarfilha l-ħajt biex in-nies taffiġa. Nagħmel minnha xara, ħadd ma jiżbora jew jaħdimha u jinbed fiha xewk u l-ħurriq. Jien ngħid lis-sħab biex ma jagħmilx ta' fuqha. Għax l-għalqa ta' dwieli tal-mulej tal-eżerċiti hija d-dar ta' Iżrael u l-irġiel ta' Ġuda huma l-mixtla tal-għalqa tiegħu. Huwa stenna l-ġustizzja u waraw. Sab it-tixrid tad-demm. Stenna s-sewwa, waraw, sema l-ajjat tal-maħqura. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr il-għalla. As-salm ngħidu flimkien, il-għalqa tal-mulej hija id-dar ta' Iżrael. Flimkien? Il-għalqa tal-mulej hija id-dar ta' Iżrael. Inti qlajt id-dilja mill-Eġittu, warrabt il-ġnus biex tħawwel lila. Meddet sal-baħal il-frijaj tagħha. Sa-xmara iż-żraniġ tagħha, flimkien? L-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Għaliex mela ġarraft il-ħitan tagħha u kull min jgħaddi jaqgħod ċatt minnha? Iħarba tal-ħanżir selvaġġ, il-bejjem tar-raba' jiraw fija, flimkien? L-għalqa tal-mulej hija d-dar ta' Iżrael. Erġa' hija Alla tal-eżerċiti, ħares mis-sema u wara, użul din id-dilja. Ħossib dak il-ħawlet li mintek, ir-rimja li jint kabbart għalik. Flimkien, il-għalqa tal-mulej hija id-dar ta' Iżrael. Aħna ma nitbedux minnek, irroddinna l-ħajr u aħna nsejħu ismek. Reġġana li konna Alla tal-eżerċiti, itfa' fuqna id-dija ta' wiċnek u nkunu salvi. Flimkien, l-għalqa tal-mulej hija id-dar ta' Iżrael. Għarri mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lill-Filippin. Ħuti, tabtu raskom b'xejn. Fit-talb kollu tagħkom itolbu u uru lill-Alla xi kolkom bżonn u iżżu ħajr. U slim ta' Alla, slim li għaddi kull ma l-moħħ jista' jifhem, iżommilkom qalbkom u moħħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Mill-bqija Ħuti, f'dan għandkom taħsbu. F'kull ma' u veru, f'kull ma' u xieraq, f'kull ma' u ġust, f'kull ma' u safi, f'kull ma' jiġbet l-imħabba, f'kull ma' jistħoqlu ġieħ, f'kull mu virtu, f'kull ma' ħaqqu t-tifħir, f'dan kollu aħsbu. U kull ma' tal-limtu u ħattu minn għandna, u smajtu u rajtu fina, għamluħ. Alla taslim kun ma'kom. Il-kelma tal-mulej. Duħajr il-Alla. Jiena żilt lilkom biex tmorru tagħmlu l-frott. U l-frott tagħkom jibqa. Jajt il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Għarri mill-Evanġelju skont San Matteo. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-qasisin il-kbar u lix-xjuħ tal-poplu.
Isimaw parabola oħra. Kien hemm wieħed sit ta' għalqa u ħawilha bidwieli. Tal-għalqa ħajt ta' sejjieħ madwarha, ħaffer ma sar fiha u bnila torri u qabbilha lil xi bdiewa u sifer fart oħra. Meta wasal żmien il-frott, bagħat il-qadejja tiegħu għand dawk il-bdiewa biex jiġbrulu l-frott li kien imissu. Iżda l-bdiewa qabdu lill-qadejja li l-wieħed sawtuh, li l-oħor qatluh u li l-ieħor ħaġruh. Reġibatilhom qadejja oħra aktar minn qabel u għamlulhom l-istess. Fl-aħħar batilhom lill-ibnu għax qal minn ibni jistħu. Iżda kif raw lill-ibnu, l-bdiewa bdew jgħidu bejniethom ara l-werriet. Ejjew noqtluh biex il-wir tiegħu nieħduh aħna. Qabduh, xeħtuh il-barra mill-għalqa u qatluh. Issa sit l-għalqa x'għamlilhom lil dawk il-bdiewa meta jiġi. Qalulu jaqridhom bl-aħnina ta' ħżiena li huma u l-għalqa qabilha li bdiewa oħra li jroddulu l-frott fi żmienu. Qalulhom Ġesu, qatt ma qrajtu fl-Iskrittura, il-ġabla li warbu l-bennejja saret il-ġabla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan, ħaġa tal-għaġeb fajnejna. Għalhekk ngħidilkom li saltna tagħha tittieħed minn għandkom u tingħata lill-ġens li jagħmel il-frott minnha. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ma nafx kemm minkom mitħla ta' għalqa ta' dwieli. Jiena minix. Avolja joġobni l-frott tal-għalqa ta' dwieli. Imma naħseb ħafna minna jekk m'aħniex imdaħlin fl-industrija tal-inbit jew inkella għandna xi għalqa bħal din m'aħniex mitħla. Għalhekk forsi ma tantx nistgħu nifhmu kemm kienet fil-fatt tfisser l-għalqa ta' dwieli fi żmien Ġesu u anke qablu għall-poplu Ludi. Kienet tassew xi ħaġa għażiża. U għalhekk fil-fatt l-ewwel qari mill-ktieb tal-Profeta Eżajja jgħid ħananni lill-maħbub tiegħi l-għanja ta' mħabtu għall-għalqa ta' dwieli tiegħi. Kienet tfisser ħafna u għalhekk illi Ġesu jitkellem fuq l-għalqa ta' dwieli illi huwa l-poplu tiegħu għażiż ħafna għalih. Imma l-għalqa ta' dwieli tagħmel sens jekk tagħti l-frott. Jekk ma tagħtix frott ma tkun tiswa għal xejn. Il-fatt anki l-injam tal-fera il-frijej tad-dwieli neħħi għal-manifattura tal-murtali kif spiegaw li għalu li dak tista' jintuża għalhekk dak il-murtali li laqgħu. Imma ħlif dak ħlif għal dak l-iskop ma jiswix l-injam ħlif biex tarmiħu taħarqu. U għalhekk hawnhekk Ġesu jitkellem fuq l-għalqa ta' dwieli li m'għamlitx frott u li meta Alla bat dak is-sit bat qed jitkellem fuq Alla li bat tul is-snin diversi nies imma minn flok għamlu l-frott daru kontra n-nies li bat Alla. Hawnhekk Ġesu din il-parabola jispjega fil-qosol l-istorja tas-salvazzjoni illi bat diversi nies ant il-poplu imma il-poplu dar kontrihom. Fl-aħħar il-libnu stess. U anki dan spiċċa rifjutat u maqtul. U kien Ġesu li bis-saħħa tal-mewt u l-qawmin tiegħu bena mbagħad din il-familja ġdida li jrida tkun l-għalqa ta' dwieli li tagħmel il-frott. X'inhu l-messaġġ għall-ħajja tagħna llum? Ħansemmi tliet affarijiet li nara ċari ħafna
f'din il-parabola li għal Ġesù li joddu ħafna lina llum. L-ewwel li Alla jistenna minna il-frott. Jistenna mill-ħajja tagħna li aħna nagħmlu frott tajjeb, mhux frott qares. Ma x'inhu dal-frott? Mhuwiex bil-fors għax nagħmlu xi ħaġa kbira li tissemma jew li tagħmel ħafna ħoss. U lanqas il-kwantità ta' affarijiet li nagħmlu. Imma l-frott hu propju dik il-ħajja ta' mħabba li jagħtina Alla li nistgħu ngħixuha fl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum li nagħmlu. U hemmhekk nistgħu ngħixu tassew dak li smajna fil-tieni qari fl-ittra ta' San Pawl il-Filippin meta jgħidilhom kull mo veru, kull mo xieraq, kull mo ġust, kull mo safi, kull ma jiġbed l-imħabba, dan hu l-frott, il-frott illi nistgħu nippreżentaw lil Alla. U kif tindunaw dak li semmi hawnhekk San Pawl u li nafu aħna wkoll il-valuri tal-ħajja nisranija nistgħu ngħixuhom propju fl-affarijiet iż-żgħar ta' kuljum. Minn dan li jistenna minna Alla il-frott, il-frott ta' ħajja mimlija mħabba li turi ruħha mbagħad f'dawn il-valuri sbieħ li nistgħu ngħixu. X'naraw iżjed f'din il-parabola? Li Alla jibgħat nies f'ħajjitna biex jgħinuna ħalli ħajjitna tagħmel il-frott. Bħal ma hawnhekk semma dawn id-diversi għaddejja li battu l-snin, hawnhekk qed isemmi li però ġew rifjutati, imma lilna jibatinna nies li huma doni tiegħu biex jgħinuna ħalli ħajjitna tagħmel il-frott. Kultant nirrealizzaw, nintabħu bihom u kultant le. Jew jgħaddi żmien u nindunaw kemm nies għenuna fil-fatt kemm kienu don ta' Alla. Hemm ħafna fil-ħajja tagħna. Jien nixtieq insemmi għax illum huwa jum innanniet kien ġi deċiż li t-tieni ħadd ta' Ottubru jkun jum innanniet. F'Malta kienet deċiżjoni fis-sena 2014 unanima tal-Parlament Malti. U nixtieq insemmi innanniet kemm nanniet huma propju dan ir-rigal li jagħti Alla biex jgħinuna tul is-snin ħalli ħajjitna tagħmel il-frott. U nixtieq insemmi l-kontribut kbir li jagħtu fil-familja, fis-soċjetà, fil-pajjiż. Importanti li aħna jkollna qalbna miftuħa għal dawn in-nies, dawn il-qaddejja li Alla jibgħat, għax inkella nirrifjutawhom u fl-aħħar mill-aħħar inkunu qegħdin nirrifjutaw din l-għajnuna li Alla jibgħat biex ħajjitna tista' tagħmel il-frott. Telet ħaġa li xtaqt insemmi lill-parabola hija din. Fidejna l-għażla, Alla jħalli l-għażla fidejna. Aħna nistgħu jew naċċettawh jew nirrifjutawh. Qatt ma jimponi ruħu fuqna bil-fors trid tagħmel hekk. Imma Alla jagħmlilna proposta mimlija mħabba u fidejna naċċettawhx jew nirrifjutawhx. Hawnhekk fil-parabola li semma ħafna nies nirrifjutawh. Imma xi ħaġa li tolqotna ħafna anke fil-kliem ta' Ġesù huwa li meta nirrifjutaw il-Alla min imur minn taħt. Aħna. Aħna li mmorru ħażin meta nirrifjutaw il-Alla. Għalhekk Ġesù jsemmi dak li kien diġà intqal anke fil-kelma ta' Alla jikkwota il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla ta' xewka. Min bata meta warraba? Il-bennija. Imma saret il-ġebla ta' xewka. U aħna importanti li nirrealizzaw dan li jekk aħna inwarbu lil Alla u aħna li mbagħtu.
U għalhekk l-għażla li jagħtina l-mulej hija għażla li tħallina liberi imma li jittejna wkoll nintebħu kemm importanti li aħna niftħu qalbna dejjem għal Alla għax hu iridilna dejjem il-ġid u jimlilna ħajjitna dejjem b'dak li hu l-aħjar. Jew nitolbu l-mulej llum. Nitolbuh biex aħna narfu dejjem din l-imħabba kbira li għandu lejna. Nitolbuh biex aħna nwieġbu dejjem bil-qalb għas-sejħa tiegħu li nkunu dawk li f'ħajjitna nagħmlu l-frott li jixtiequ. Li aħna dejjem nozzu il-persuni li jibgħat f'ħajjitna li jagħmluna l-ġid u jgħinuna biex ħajjitna tagħmel il-frott. U nitolbuh biex dejjem inġeddu dil-għażla tagħna li qalbna tkun miftuħa lih għax hemmhekk nafu li nkunu għażilna dejjem l-aqwa u l-aħjar. Sa flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art dak kollu jidher u dak li ma jidhirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdi li jitgħalla imnissem il-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissem mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bieħsar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħaġġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata taħt Ponzju Pilatu miedu difnuh. U fit-tielet jum għamen bejn il-wiet skont il-kotba mqazza. U tela s-sema u jgħid fuq il-lemmin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-sadna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulejli għat il-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben li huma qiegħu iweġġa' fl-imkien mal-Missier u mal-Iben u li tkellem fhom il-profeti. U fi knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika nisqar mamudija waħda għall-mafra tad-nubiet. Nistenna l-qawma minn il-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew issa nresqu it-talbiet tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej ma' l-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xanda l-aħbar it-tajba tiegħek lill-bnedmin kollha li tolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex aħna dejjem inwieġbu għas-sejħa tiegħek niftħu qalbna lik. U ħajjitna bekk tkun tista' tagħmel il-frott nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex f'ħajjitna dejjem napprezzaw il-persuni li tibgħat li jgħinuna biex il-ħajja tagħna tkun ħajja li tagħmel il-frott nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isplarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. U nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jagħtuhom l-għajnuna bis-servizz tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu hawn numru ta' saċerdoti hawnhekk mid-dar tal-kleru, kif ukoll l-Arċisqof Emeritu li qed residenti hemm ukoll. Nitolbu għal din id-dar għal dawk kollha li huma residenti fiha bi gratitudni lejn tant għajnuna u servizz u tant servizz dedikat li għamlu dawn is-saċerdoti tul is-snin, nitolbu biex il-mulej jkompli ħarisom dejjem u jżommhom fl-imħabba tiegħu, nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu wkoll illum għandna n-nit kollha biex ikomplu jaqdu l-missjoni tagħhom li jkunu xhieda u fl-istess waqt tant jgħidu kelma ta' ġid lill-raba tagħhom biex iwassrulhom ukoll il-bxara tajba nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Nitolbu għal paċi fid-dinja, għal paċi fl-Ukrajna, għal paċi issa wkoll bejn l-Iżrael u l-Palestina. Nitolbu għal dawk kollha li huma vittmi tal-violenza tal-mibeda. Nitolbu.
Ismana nitolbu mulej. Nitolbu biex aħna dejjem narfu nozzu il-ħajja f'kull waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sat-tmim naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. U nitolbu għal Papa Franġisku għall-isfijiet u persuni oħra miġburin flimkien miegħu għas-sinodu tal-isfijiet fosthom l-Arċisqof ta' Malta għalhekk mhux qed jiċċelebra l-qudisaw illum hu, imma hija hemmhekk matul dan ix-xahar ta' Ottubru. Nitolbu biex tkun esperjenza qawwija tal-qawq tal-Ispirtu Santu fil-Knisja li jġeddet il-Knisja u jmexxiha fit-triq tajba. Nitolbu. Ismana nitolbu mulej. Mulej għal tagħna ilqad talbi qed nagħmulek illum u żomna dejjem f'imħabtek bi Kristu Sidna. Amen. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifhiru l-glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerti għas-sagrifiċċju waqaf b'ordni tiegħek u kompli fina l-emil ta' fidwa billi tqaddisna b'dawn il-misseri tas-sema li aħna qegħdin iċċelebraw bħala għaddejja tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej għal tagħna. Hekk sewgħu xieraq. Sewgħu xieraq tas-sew mulej mis-Sir Qaddis għal ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bit-twelid tiegħu bħala bniedem ġeddet il-bniedem il-qadim. Bil-mewtiju ħassar id-dnubiet tagħna. U wara li bil-qawmin tiegħu daħħalna fil-ħajja ta' dejjem, bitluħ tiegħu fil-lemin tiegħek missier fetħinna il-bibien tas-sema. Għalhekk flimkien ma nantx il-qaddisin kollha ntennulek l-inu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħall-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u kullu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li tlaq għall-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-disċipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patti ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mewtijek u lej,
Inxandru bil-ferħ l-għawmien tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-għawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek kim xarda mad-dinja kollha. Wet taf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Charles isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu net tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, bi Kristu, jiena talilek Alla missili tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejo flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħalulijiet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti f'smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dobietna bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħanix fi tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żminna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għaldejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħaris lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati għaslim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi li xurxin. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li neħħi id-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li titħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda għajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Atina u Alla li tista' kollox li s-sagrament li bħet qarbinna jkollikelu x-xorb tagħna biex ninbidlu f'dak li aħna nirċievu bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inrodu ħajr lill-Alla. Wasalna fit-tmiem il-qudisa tal-lum il-ħadd mill-Kappella tal-Madonna ta' Manresa fil-Kurja tal-Arċisqof fil-Furjana. Il-qudisa tal-lum saret ukoll minn hawnhekk hekk kif il-pubbliku huwa mistieden iżur il-Kurja waqt l-Open Day bit-tema magħżula għal din is-sena Knisja li taqdi. Il-viżitaturi se jkollhom l-opportunità jifhmu aħjar kif il-parroċċi qed jgħinu lill-persuni fil-bżonn fil-komunità, japprezzaw opri tal-arti u tal-arkitettura, jipparteċipaw f'taħdidiet informattivi u jaraw wirjiet imtellam mill-arkivi dieċesan fost l-oħrajn. Aktar dettalji dwar l-Open Day insabu fuq il-website openday.knisja.mt. Grazzi tal-inaqattu magħna. Nawguralkom il-kumplament tal-ħaddit tajjeb.